Għal-ġimgħa oħra l-Prim Ministru Robert Abela naqas milli indirizza il-mewt ta' Mirabel Falzon fost ħafna kriżijiet oħrajn. Iżda minkejja dan b'mod inkredibbli huwa qal li jrid jgħin lil kulħadd. Gvern Laburista ipoġġi lin-nies l-ewwel. U li għalina kull realtà imqarjekkija ta' persuna waħda biss hija kbira biżżejjed illi jeħtieġ li nofru soluzzjoni għaliha. F'attività politika Abela naqqas ukoll milli jwieġeb kemm qed jieħu flus Neville Gafà u milli jwieġeb it-tħassib serju dwar il-kwistjoni tal-piknikerja f'Taqali hekk kif tneħħa l-ħaxix u minflok tqiegħed ir-ramel. Minflok il-Prim Ministru għażel li jsemmi s-sistema tad-distribuzzjoni tad-dawl li ma' sistema għal sajf ieħor esperjenzat diversi ħsarat. Għedna wkoll li se nsaħħu s-sistema tad-distribuzzjoni tad-dawl u f'sentejn komplejna nibnu fuq il-ħidma li għamilna f'dal aħħar 12 sena. Tant li kienu diversi lokalitajiet li esperjenzaw tuħ fil-provvista tal-elettriku f'dawn l-aħħar xhur. Fid-dawl ta' dawn il-problemi kollha il-Gvern jibqa' jagħmilha ta' birruħu li kollox miexi fuq ir-rubini. U minflok tkellem dwar il-ħatra tal-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista.